Lorenz Gonzi firma biex Beppe Fenekadami kabbar il-palazz tiegħu filwaqt li rifjuta talba ta' persuni fl-istess żona. Ftit pass il-bot mill-istess palazz ta' Beppe Fenekadami. Dan anke jekk Beppe Fenekadami qed jgħid li għalih ma saritx eċċezzjoni u ma kienx hemm każ ta' favoritiżmu. Fl-2007 kienet il-mepa stess li applikat biex il-palazz ta' Beppe Fenekadami kompli jikber u jiġi żviluppat u l-barka għal dan ta' Lorenz Gonzi bħala Prim Ministru. Iżda l-ħaddieħor Lorenz Gonzi refera l-mimo tal-kabinet u kiteb hekk u għal dan il-għan li f'dawn is-siti li ġeneralment huma fil-periferija tal-lokalitajiet u jagħtu għal fuq żoni rurali, il-gvern jixtieq li tkun adottata policy ta' ppjanar li ma tippermettix li jinbnew sulari iktar minn dawk eżistenti fil-madwar. Anzi, żied iktar minn hekk. Qal li fejn is-siti diġà għandhom xi forma ta' żvilupp fihom, speċjalment fejn dawn huma biżżejjed biex jagħtu minnu fih karattru li triq, ma jħoss li jkun il-każ li l-għoli tal-bini jiżdied. 5 tiem wara mbagħad ħarġet ittra oħra fuq ordni tal-eks Prim Ministru Gonzi. L-ordni kienet ċara. Fil-każ ta' Beppe Fenekadami, il-permess kellu jingħata. Bid-dokumenti f'idejna staqsejna lil kelliem tal-Partit Nazzjonalista Jason Azzopardi li kien parti minn dak il-kabinett iddefenda l-viċi kap tiegħu. Beppe Fenekadami ċaħad din il-gidba li qed jerġa' jagħmel riċiklaġġ tagħha l-Partit Laburista. Le mhix gidba x'għandi d-dokument hawnhekk jekk tista' taraħ nista' ngħaddihulek wara. Jiena smajtek, Sinjura, jiena smajtek, issa tweġiba hija li Beppe Fenekadami jagħmel libel. Mhijiex gidba. Ibqgħu irrepetu l-gidba. Mhijiex Beppe gidba. Fenekadami ċaħad li ngħata trattament preferenzjali bħalma kienet gidba. Mela allura din l-ittra x'inhi? Rajtilek kif naqraħilek u tibqa' tgħidli gidba. Kienet gidba. Fuq kollox irrimarkajna ma' Azzopardi li Fenekadami għandu wkoll kwistjoni ta' kredibilità politika għax żviluppa ODZ. Reġa' prova jiġġustifikah. Le ma ġiex jaqajqu ma li dak li kien ODZ baqa' ODZ. Le mhux vera ġie regolarizzat. Ippreżentat b'aktar fatti Azzopardi nqabad f'aktar kontradizzjonijiet u dar jitkellem fuq temi li ma kellhom x'jaqsmu xejn. Inti qed li Beppe li dak li kien ODZ għadu ODZ, allura Beppe Fenekadami jista' jagħmel dat tip ta' użu mingħajr ODZ. L-artiklu nikkonferma huwa l-artiklu 19 subinċis wieħed tal-liġi tal-Permanent Commission Against Corruption, il-liġi li ħarġet fin-1988. Dwar dan l-iskandlu kompla jagħmel mistoqsijiet il-Partit Laburista li nnota wkoll in-nuqqas ta' azzjoni min-naħa ta' Simon Busuttil. Fost id-domandi li għamel il-Partit Laburista hemm dik dwar għaliex biex jiġi aġevolat Beppe Fenekadami inkiser dak miktub f'mimo tal-Kabinett. Deċiżjoni dubjuża sejħilha l-Ministru Chris Cardona. Meta inti kollok deċiżjoni tal-Cabinet li tkun komunikata mill-Prim Ministru li kien Ministru ta' iż-żmien tal-ippjanar b'dan il-mod fil-waqt li tittieħed imbagħad deċiżjoni li tmur il-maqlub ta' dik id-deċiżjoni tal-Cabinet li kienet deċiżjoni ta' containment li ma nkabbrux aktar ma noħorġux iżjed ODZ li ma ntellawx iżjed solari. Naħseb illi turi biċ-ċar li dawn il-kombinazzjonijiet in-nisa jippuntaw u jiffurmaw ruhom f'abbuż ta' poter illi huwa bla preċedent. Fl-istess konferenza tal-aħbarijiet in-notar Ian Castaldi Paris innota li hemm diversi kombinazzjonijiet li ma' nies individwi li ma jafhom ħadd ma jsirux. Żied li dawn juru kemm fi żmien il-gvern ta' Gonzi u Simon Busuttil ċertu nies tal-qalba ħadu vantaġġ politiku biex il-proprjetà tagħhom tiżdied fil-valur. Il-Partit Laburista nota wkoll dak li qal Simon Busuttil li jekk ikollu min jagħmel xi ħaġa ħażina ma jdumx aktar minn minuta ma jkeċċih. Però jekk iġġib li inti nitfa ta' xi ħaġa ħażina li jagħmlu, taf kemm idumu biex joħorġu minn dak il-bib? Laqqas minuta. Quddiem din id-dikjarazzjoni il-Ministru Chris Cardona sostna li dan huwa test għal Busuttil. Indubjament aħna din ngħidu l-kap tal-Oppożizzjoni issa għandek iktar minn xamma seħu d-deċiżjoni.